Deċiż u determinat. Hekk iddeskriva l-prestazzjoni tiegħu il-kap nazzjonalista Bernard Grech quddiem l-iżviluppi xokkanti fil-Partit Nazzjonalista fl-aħħar jiem u li komplew jixħtu dawl fuq il-firda kbira li għadha tiddomina fil-Partit Nazzjonalista. Grech tkellem fuq id-deċiżjonijiet li qal li jieħu waqt intervista l ħadd filgħodu meta kien mistoqsi dwar il-battibek bejn Jason Azzopardi u Adrian Delija li wassal għal stqarrija konġunta bejn iż-żewġ deputati. Stqarrija fejn fiha Jason Azzopardi irtira l-allegazzjonijiet kbar li kien għamel fuq l-eks kap nazzjonalista. Illum li għaddew ftit ġranet minn dak li ġara din il-ġimgħa. Xi spjegazzjoni tagħti? Żgur li jiena kont determinat u għadni determinat illi ma nħallix iktar ħmerijiet isiru. Fil-fatt anke din il-ġimgħa stess u rejt biċ-ċar li kont determinat. Grech għal dan minkejja li sejjaħ laqgħa tal-eżekuttiv sabiex skontu jieħu l-passi kontra Delija u Azzopardi. Dakinhar jien kont deċiż u determinat li mmur quddiem l-eżekuttiv u anke nieħu l-passi neċessarji kontra l-persuni li jidhirli jiena li jkunu naqsu. Madankollu lanqas għaddew ftit sekondi li Bernard Grech minkejja d-determinazzjoni li qal li kellu ammetta li ma marx għall-laqgħa tal-eżekuttiv għaliex ċeda liż-żewġ deputati. Ġi preżentat li l-ftehim illi allura kien hemm żewġ protagonisti prinċipali illi qablu bejnietom fuq dikjarazzjoni u jien ħassejt li f'dak il-mument kienu kun aktar opportuni nagħti peace lil dak il-ftehim milli rrieda li nibqa' dej kif jiena kont determinat li nibqa' dej. Kien hawn il-maskra ta' fiduċja li prova jilbes Grech sabiex jaħbi id-djufija tiegħu waqgħet. Dan hekk kif donnu ammetta li żbalja li ma pproċedix bil-laqgħa tal-eżekuttiv kif pjanat. Jista' jkun illi s-sitwazzjoni kienet tkun aħjar li kieku bqajt għaddej. Intant Bernard Grech tkellem ukoll dwar l-aħħar stħarriġ li ħareġ fil-Gazzetta Malta Today u waħħel fl-iżviluppi ta' din il-ġimgħa. L-episodju li ġara din il-ġimgħa hekk f'nofs waqt li qed isir survey żgur li jagħmel ħsara lill-partit. Madankollu, konvenjentament il-kap naqas milli jinnota li l-iżviluppi li seħħew fil-Partit Nazzjonalista ġraw fil-mument li l-istħarriġ kien qed jiġi konkluż u bekk dawk li pparteċipaw ma setgħux iwiżnu l-aħħar żviluppi fid-deċiżjoni tagħhom lil min jivvutaw. Rimarka li saħansitra għamlet il-Malta Today innifisha. The impact of the Jason Azzopardi Adrian Delija social media spat may not have been fully captured by this survey, tgħid il-Malta Today fl-analiżi tal-istħarriġ tagħha. Minkejja dan kollu, Bernard Grech kompla fejn ħalla qabel, jiġifieri moħħu fl-elezzjonijiet u jgħid li hu jista' jkun Prim Ministru. Jiena għada nista' nkun fil-gvern.